F'pajjiżna bħalissa hawn 91,600 kumpanija reġistrata f'Malta, żieda ta' 55% meta mqabbel mal-2012, meta dak iż-żmien f'pajjiżna kien hawn biss 58,700 kumpanija reġistrata. Is-sena li għaddiet f'pajjiżna twaffqet l-Aġenzija tar-Reġistru tal-Kumpaniji li qabel kienet tagħmel parti mill-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji kif spjega r-Reġistratur Joseph Farrugia. L-iskop tal-Aġenzija kienet li tifret jew jinfiret l-Uffiċċju tar-Reġistratur tal-Kumpaniji mill-qafas tal-Awtorità tas-Servizzi Finanzjarja tal-Malta Financial Services Authority. Ir-raġuni kienet li żdiedu n-numru ta' kumpaniji u ngħata wkoll obbligazzjonijiet mill-EU l-Unjoni Ewropea bħal il-Reġistru tal-Beneficial Owners li għalih sar ukoll responsabbli l-Uffiċċju tal-Kumpaniji. L-Aġenzija tar-Reġistru tal-Kumpaniji se tibda topera minn binja ġdida fiż-Żejtun li bħalissa għaddej ix-xogħol fuqha. Minna se jopperaw ukoll Tech MT, Gaming Malta u Finance MT. L-Aġenzija tar-Reġistru tal-Kumpaniji se timplementa l-aħħar teknoloġiji tal-blockchain u l-intelligenza artifiċjali biex bħala pajjiż inkunu l-ewwel reġistratur tal-kumpaniji fid-dinja fejn l-applikazzjonijiet tal-kumpaniji jiġu proċessati 24 siegħa kuljum. Fejn ħajkunu taħt saqaf wieħed flimkien jippromovu l-ġurisdizzjoni Maltija, però jagħmlu użu wkoll u allura hemmhekk qed naraw li anke jkun hemm cost savings ta' l-aħjar faċilitajiet fosthom boardrooms, teleconferencing services, nistgħu naraw ukoll servizzi oħra fosthom dipartiment legali, dipartiment tar-riċerka li sa l-ġurnata dawn ma jeżistux u grazzi għal dil-binja ħajkunu din jeżistu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.